Mona Camilleri li huwa akkużat li qatel lir-raġel tagħha u lil-bina talbet fil-qorti biex tingħata lura flus li bihom ħuha ħallas biex jingħata l-libertà proviżorja. Camilleri stqarret mal-Maġistrat Tonio Mikallef Trigona li Oħt Jason Galea ħallas għal-libertà bi flus li ġabhom minn negozju tat-tindif li kienu fih bi sħab, għalhekk qed tinsisti li nofs il-flus huma tagħha. Jason Galea ngħata libertà proviżorja f'żewġ każi separati ta' omiċidju u jinsab akkużat bil-qtil ta' Mario Camilleri l-imnieħru u ibnu ta' 21 sena f'każ li joħodna f'Lulju tas-sena li għaddiet. F'każ ieħor li seħħ sena qabel, Galea huwa akkużat bil-qtil ta' sewwieq ta' taxi Matthew Zara. Għal kull każ Galea ħallas 30,000 euro biex jingħata libertà proviżorja. F'isem Galea d-difiża kienet appellat is-somma stipulata mill-qorti bl-argument li kienet għolja wisq u l-akkużat ma kellux biex iħallas. Għalhekk kien inżamm fil-kustodja tal-pulizija. Iżda aktar kmieni din il-ġimgħa, Jason Galea ħallas 30,000 euro fi flus kontanti għal każ tal-qtil ta' Mario Camilleri. It-30,000 l-oħra għal każ ta' Matthew Zara ġew provduti billi juża proprjetà bħala garanzija. Minkejja li ngħata libertà proviżorja, Galea baqa' taħt arrest f'daru. Meta tkellmet il-qorti f'Settembru li għadda, Mona Camilleri kienet esprimiet il-biża' li huwa rid joqtol lilha wkoll. Mario Camilleri li kien ħati ta' traffikar ta' droga kellu 51 sena u nqatel f'Marsa Xlokk. Ibnu li jġib l-istess isem għal tiri u daqqiet ta' sikkina 34 darba fil-qajjenza li miti ta' Birżebuġa ftit tal-ħin wara l-qtil ta' missieru.